Li tmexxi negozju tal-familja hija responsabilità intima fejn kulħadd jiġbed ħabel wieħed, ibda mill-kbar fit-tmun u spiċċa biż-żgħar li għadhom qed jitfarfru. Fl-episodju tal-lum ngħidu kelma ma' Francesca Montaldo li apparti dmirijiet skolastiċi tagħha tgħin fl-operat ta' butik hotel ta' familta. Ili l-ITS 4 snin issa, bdejt mill-certificate level u bqajt tila bil-mod, issa qiegħda f'Higher National Diploma, ġifieri qiegħda livell taħt id-degree. Għamilt sena xogħol li suppost mort sena barra ma l-familja tiegħi kienu jiftħu butik hotel, allura rrid nibqgħu Malta biex naħdem mal-familja tiegħi u kif ukoll kelli full-time job ħabba l-iskola biex inkun nista' nkompli mal-ITS. L-ITS għajnitni ħafna, tipo diġà kelli ħadna esperjenza waħdi jien, imma xtaqt inkompli fuq dal-livell u sibt li l-ITS hija l-unika skola u Malta li tgħinna f'dawn l-affarijiet. Għajnitni nikber ħafna u ħabba li jibbatuna naħdmu ġo hotels jew ristoranti għaw Malta, irnexxi li nkompli nikber u ngawdi l-esperjenza ġo l-kċina. Jiena bdejt ninvolvi ruħi fil-lukanda ta' senti ilu, meta kelli xi 17-il sena, ma kellix option li nidħol ftit, kelli naqbad u nidħol mal-ewwel għax hawn missier jixtaqu li noħti nieħdu ħsiebha. Għamilna website u minn hemm bdejna tilgħin ftit u obviously il-marketing huwa importanti, so għamilna hekk biex aħna nġibu n-nies kif ukoll nilqgħu n-nies fil-coffee shop ukoll. Jiena involvejt ruħi l-iktar fil-coffee shop, dan għaliex tipo dak huwa s-settur tiegħi, so bdejt billi nifoka kif nitgħallem kif nagħmel il-kafe sew, nara kif ħan nippreżenta l-affarijiet u kif ukoll il-bank dejjem jidher sabiħ, nsajru xi croissants u hekk, u nsajruhom friski ta' kuljum biex ovvjament il-preżentazzjoni tkun hemm. L-ITS għajni biex naħdem f'dan-negozju tal-familja għax ikolli ċertu lectures li qed jgħinu fl-ospitalità, parti li kolli il-practicals fejn nipprattika u nitgħallem iktar u iktar. It-theory lessons jgħinuni biex vera nidħol fid-dettall ta' x'inhu jiġri wara l-bookings u affarijiet bħal dawk. Li 4 snin issa hekk, so il-lectures dejjem jibqgħu differenti u jkollna suġġetti differenti. L-iktar li jgħinuna bħala lecture hija tal-marketing għax taf qed titgħallem kif għandek tikber u anke s-servizz. Tara kif inti għandek isservi n-nies u kif tilqa' n-nies, dak huwa ħafna importanti. L-ewwel kumment li għaddulek in-nies malli jarak. Il-lukanda ma tantx ilha miftuħa ilha sentej, però l-isbaħ memorji tiegħi minn hemmhekk huma żmien light għax hemmhekk jiċċelebraw light, jiġifieri jagħmlu l-festa li tiġi ċċelebrata hemmhekk. Easter Sunday huwa wieħed mill-isbaħ għax ikun hemm l-irxox, tiġi l-irxox. Allura aħna nkunu miftuħin dawk l-4 tim ta' light filgħodu u filgħaxija, light biss niftħu filgħodu, imma jkun hemm ġifieri 5 sigħat ta' ġenn, nkunu miftuħin ġewwa u barra, so ġewwa nies għall-kafè u barra nies għal-drinks oħra, imma jkun hemm atmosfera vera sabiħa x'tara tipo l-familji kulħadd jingħaqad flimkien u kulħadd joħroġ biex jara l-irxox u min jkun ilu hemm kmieni u hekk, so naħseb dik l-isbaħ memorja s'issa. Peress li l-lukanda hija qrib tagħha f'kull sens tal-kelma, ma kienet sorpriża xejn li fi Francesca nibet l-interess sakemm fl-aħħar bdiet tinvolvi ruħha fiha professjonalment. Madankollu il-passjoni ta' Francesca fuq kollox hija lejn il-kċina. Passjoni li nibtet ta' età tenera, jew biex xewqa li dduq kull ma tara, jew bl-interess li tieħu f'dak kollu li jkun għaddej fir-restorant ta' nannuha. Jiena dħalt f'din l-industrija għax minn qed żgħira kont ili nieħu gost pereżempju nsajjar ma' ommi jew ma' nanniet. In-nannu tiegħi kellu ristorant ta' sliema u kull meta kont immur nikol hemm kont nidħol fil-kċina u kont nara taf kif niddeffes bil-Malti. Kont nieħu gost l-atmosfera tal-kċina u kif jaħdem ix-xogħol u bqajt dik il-mentalità li kull darba nkammur għand in-nanni tiegħi moħħni biex nagħmel il-pancakes fil-ħodu mal-kuċina tiegħi biex jisni nesprimi li naf nagħmel xi ħaġa, jekk ommi tmur xi party ma mmurx magħha nkun irid il-cake ħalli nista' nduqu u jisni bqajt hekk. U mbagħad during COVID I started my own business u bdejt jisni nagħmel ftit waħdi. U jisni minn hemm all right, this is the line I want to continue. U ġejt tħalt l-ITS u komplejt.
Jien nispeċjalizza l-iktar fil-kejkijiet, kejkijiet li huma personalized. Dan għaliex tipo jitini sodisfazzjon ħafna jisni wara li tibda ġast b'ingredjenti bażiċi u titla għal dak il-livell u tlesti kejkijiet sbieħ ta' dak il-livell, nieħu gost nagħmilhom. U anka kif il-mod li tipprepara l-affarijiet ninteressa ruħi ħafna. Xi skills biex taħdem fil-pastry importanti sekk tipprattika ħafna waħdek, mhux billi niġi hawn l-iskola u ġast nagħmel x'nagħmel waqt il-lessons. Immur id-dar u għax inkompli fuq il-kejkijiet hekk qed nipprattika anke jekk ma nagħmilx kejkijiet. Illum ngħidilha ħansajjar jien illum għax inħobb nipprova affarijiet differenti, anke tekniki differenti, ġifieri tuża equipment differenti, xi skiken differenti, kollox jagħmel differenza. It's important li tipprattika billi tiġi hawn l-iskola u ġast tieqaf hemm jaf jisek tiġi biex tajt ħana tagħllem u mbagħad m'għandek xejn iktar. Jekk vera huwa l-passjoni tiegħek dan tkompli iktar il-qoddim. Sodisfazzjon li jagħtini x-xogħol tiegħi huwa li meta jsek tlesti affarijiet minn prodotti vera żgħar u toħroġ b'dak il-prodott, dejjem tkun sodisfatta li taf isek x'ħajoħroġ. Imma tkun kontenta tista' telabora. Mbagħad biċ-ċokolata tista' tagħmel xi ħaġa oħra fuqha. Bit-zokkor tista' tagħmel xi ħaġa oħra fuqha. Ġifieri naf li mill-iktar ħaġa żgħira tista' toħroġ b'xi ħaġa daqshekk sabiħa, jitini sodisfatt kbir u nkompli nitgħallem u ngħid wow. L-akbar role models f'ħajti apparti n-nanni tiegħi li għajnuni nikber u wasalt hawnhekk u il-familja tiegħi in ġenerali, naħseb wieħed minnhom huwa Gordon Ramsay, inħobb kif jagħmel l-affarijiet fuq il-platt u affarijiet hekk. Massimo Bottura wasal sa ċertu livell u għandu ristorant li biex tibbukja vera ddum. U ħansemmi l xi ħadd lokali, Chef Letizia Vella, hija role model tiegħi għax hija mara u tipo fetħet il-kċina tagħha stess u r-ristorant tagħha u vera wasal sa ċertu livell. U anke kif nerġa' ngħid tpoġġi fuq il-platt l-affarijiet u anke l-platti li tuża jagħmlu differenza kbira u vera għandha presentation tajjeb u nieħu gost li xi ħadd lokali wasal sa dak iċ-ċertu livell. Kif wieħed jista' jimmaġina li tibbilanċja l-ħajja akademika ma' dik professjonali mhuwiex xi kompitu faċli, iktar u iktar meta tqis ukoll il-passatempi u l-ħajja personali. Għaldaqstant għalkemm l-imħabba għal dan il-qasam għadha tħabbad ġmiela, Franceska spjegatilna wkoll l-importanza li tqassam ħina f'passjonijiet oħra. Mela jien inħobb ninvolvi ruħi apparti l-iskola u x-xogħol fil-ġiri, inħobb niġri fit-tul, nqum kważi kuljum fil-5:30 filgħodu biex noħroġ niġri. Apparti l-ġiri hemm din il-challenge/training hija ġiri kif ukoll weights. Jisni bat ninteressa ruħi għax ħabba li qiegħda fil-kċina titiżhom naqa' fit xi kultant għax b'ammonta kelli nieklu mhux daqshekk faċli. U jisni nneħħi rasi moħħi minn fuq il-kċina u l-istress xi kultant. L-aqwa tal-ima li qed f'din il-kariga hija li dejjem iżżomm rasek il fuq u jekk jiġri xi ħaġa, it doesn't matter, there's always a step forward u anke tipo jekk jiġilek xi ħaġa dak il-ħin u tittoħroġ dak il-platt jew dejjem hemm soluzzjoni oħra. L-ambizzjonijiet li nixtieq nilħaq fil-futur qrib huwa li ovvjament ikolli xi business apparti tiegħi u nkun diġà ġustifukata fuq waħdi. Naħseb li bil-mod il-mod qed nasal hemmhekk għax bil-hotel diġà qiegħda hemmhekk. Qiegħda ffukata fuq il-kejkijiet. Naħseb in a few years time nasal li niftaħ xi bakery żgħir u nkun nista' inqabdu mal-hotel u hekk immexxi kollox f'idejja. Parri li nagħti lin-nisa jew żgħażagħ li jridu jidħlu f'dil karriera li tkun taf li inti mara u ma tagħtix każ xejdu ta' madwarek, importanti li żżomm rasek il fuq dejjem
u jekk hemm xi negattività dejjem titkellem ma' ta' fuqek u tirranġa b'xi mod. U jekk m'intix qiegħda komda fejn qiegħda tibqax hemmhekk għax toħroġ mentalità ħażina u tgħid il-kċina mhux għalija, ma tistax tagħmel hekk. Issa wasal il-waqt li ngħidu saħħa lil Franceska biex tkun tista' tieħu ħsieb l-impenji tal-ġurnata. Niltaqgħu magħkom fl-episodju li jmiss fejn inkomplu bil-vjaġġ tagħna ma' mistiedna speċjali oħra. Narawkom ma ndumux. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.